Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura fabbrika ġdida mill-Grupp Sterling fiż-żona industrijali ta' San Juan, fl-istess jum li fih ġew ippubblikati riżultati pożittivi dwar it-tkabbir ekonomiku. Il-fabbrika saret b'investiment ta' 4 miljun euro mill-grupp biex permezz tal-infrastruttura meħtieġa il-Grupp Sterling jilqa' għad-domanda li dejjem qed tiżdied u li qed tesperjenza u esperjenzat il-kumpanija matul l-aħħar snin. Plan ewlieni ta' dan l-investiment infrastrutturali ikun li tibqa' toffri l-aqwa servizz lil klijenti lokali u internazzjonali. Akkumpanjat minn martu Dr. Lidja Bela, il-Prim Ministru stqar kif in-negozji qed jaħsdu l-frott tar-riżultati ekonomiċi pożittivi li negozji lokali stess qed jikkontribwixxu għalihom. Fl-istess jum sar magħruf kif fl-ewwel 9 xhur tas-sena kellna investiment ta' aktar minn 2.6 biljun euro. Dan huwa terz ta' biljun euro aktar fuq l-istess perjodu qabel il-pandemija. Fi kliem iċ-Chairman tal-kumpanija Alfred Fenek, it-tmexxija tal-grupp qatt ma bassret li 45 sena ilu intrabriża ta' negozju li bdiet minn ħanut żgħar f'Boġibba kienet ser twassal biex illum il-kumpanija tkun kibret tant li t-tieni ġenerazzjoni tal-familja kollha illum għandhom irwol ewlieni f'dipartimenti differenti tal-kumpanija. Il-perit inkarigat mill-proġett Christian Spitieri stqar kif il-binja għandha wkoll ċertu valur estetiku. Il-kap eżekuttiv ta' Sterling Jewellers, Romina Greg Fenek, qalet li dan il-bini huwa riżultat tal-viżjoni ta' kontinwità tal-Grupp Sterling, dik li jilħaq livell għoli ġdid fl-industrija tal-manifattura tal-ġojjellerija. L-idea ta' dal-investiment kienet biex nintegraw kollox taħt saqaf wieħed biex nibdew il-prodott minn incubation period minn du nagħmlu d-design sakemm isir manufatturat bil-marketing department kif ukoll jispiċċa fil-ħwienet tagħna.